Il-Gvern Malti se jiddefendi bis-saħħa kollha d-delizzju tal-insib li jiġi prattikat minn mijiet ta' Maltin wawċin għal skopijiet ta' riċerka. Iddikjara dan il-Ministru Clint Camilleri li huwa politikament responsabbli mill-kaċċa u l-insib f'pajjiżna fid-dawl li l-Kummissjoni Ewropea fetħet każ kontra Malta fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja fil-Lussemburgu dwar il-programm ta' riċerka li nassaba lokali jagħmlu fuq is-seba' speċi tal-asafar tal-għana. Il-Ministru kien ċar meta tkellem dwar id-diviża ta' Malta f'din il-Qorti Ewropea. Propju fis-7 ta' Marzu ser ikun hemm ismieħ tal-kawża li l-Kummissjoni Ewropea fetħet lill-Gvern Malti fejn jidħol deroga li propju l-Gvern qed japplika tul l-aħħar snin fejn tidħol ir-riċerka tas-seba' speċi għas-safar tal-għana. Ovvjament il-Gvern Malti ser ikun qed jiddefendiha bil-qawwa kollha anke permezz ta' l-avukati tiegħu li ġew ingaġġjati a propositu għal daqstant inħarsu l-qudiem sabiex nibqgħu ndefendu tali deroga kif ukoll anke derogi oħrajn li propju huma applikati mill-Gvern Malti għal dan is-settur. Anke l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK qed tiġġieled biex in-nassaba Maltin u Għawċin ikunu jistgħu jibqgħu jipprattikaw id-delizzju tagħhom bil-mod tradizzjonali kif jafuh fejn din l-għaqda kellha anke laqgħa mal-Ministru Camilleri dwar dan. Fil-fatt f'kumment ma' dan l-istazzjoni il-President tal-FKNK Lukas Mikallef għal waqt il-laqgħa rappreżentanti tal-għaqda komplew jippreżentaw aktar dokumenti anke xjentifiċi f'dak li rigwarda l-aspett tekniku u prattiku ta' tradizzjoni soċjo-kulturali tal-insib tal-asafar tal-għana fil-Gżejjer Maltin u għalfejn din il-prattika flimkien mal-esperjenza vasta tan-nassaba u l-iskala prattikata mal-Gżejjer Maltin il-aħjar mezzu soluzzjoni biex tinġabar l-akbar ammont ta' dejta meħtieġa mir-riċerka. Propju din sfortunatament hija t-tieni darba li l-Kummissjoni Ewropea derrela li Malta mhix tapplika deroga ġusta f'dak li rigwardja l-insib. Din id-darba l-insib qed jitratta riċerka fil-fatt għall-ewwel darba fl-istorja tal-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea li qed jiġi trattat każ hekk. Aħna grazzi wkoll għall-affiljazzjoni li għandna fi Brussell il-Fejs għal dan l-aħħar 35 sena kif dejjem għamilna tinkunu ta' appoġġ anka sostnejna u propju provdejna materjal tekniku lid-difiża ta' Malta biex propju nagħmlu dak kollu possibbli biex niddefendu u nissalvagwardjaw propju l-eluf ta' membri li għandna fih dan.